Sena ilu kienu il 32 minuta meta aeroplan libjan tal-linja tal-Ajru Afrikija Airways 111 il passegġir a-bord dan l-aeroplan mes Marranway tal-Aeroport Internazjonal ta' Malta fejn wara sar maruf li zoġ personi xatfu dan l-aeroplan. Sena wara dawn iż zoġ personi għadhom mizmuma u t-poġġo taħt attakkuza fejn għetistennu li jaddu l-proġeduri kontri hum jekk jinstabu ħatja jistaw jihlu sa 17 sena ħabs. l ajroplan kien telaq minn sabħa fl-10 fil 10 ta' u kellu jinżel fi tripli fil-11 u 20 minuta. L-allegata kressuri kienu talbu -bdoti ta l bdoti biex idawru dawru rotta tal-aeroplan u oriġinarjament ridu jinżlu Ruma, izdar b'doti ikkonvinċewom biex l-aeroplan jinżel f'Malta minn li ma kienxem bizzejet fjuel. Sena ilu s-situazzjoni kienet fluida għall-axħar fil waqt li fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta kienet għaddejja ħidma intensiva biex jiġu salvagwardjati l-interessi u s-saxħa ta' dawk abbord maqbuda ostaġġi, il-Prim Ministru Joseph Muscat se jaħlaqa dwar is-sigurtà f'Kastilja. Il-Prim Ministru mexa Kawtela li ma bħala u flimkien ma' tim ta' negozjaturi ħadmu biex iħtif tal-ajruplan jintem malajr kemm jista' Svilup simboliku u politiku ġera meta wieħed mill-allegat aggressuri li bez ġlek ċar ħareċi xejjer bandira ħadra. Il-bandira marbuta ma' reġim ta' Gaddafi. Għaw neksar maruf li l-allegat aggressuri Musa Sħaxa Ali Sako u Ali Ahmed Lano Saleh kienu zoċ persuni lejali lejn il-koronel u l-eksmesċej Libjan Muammar Gaddafi. Eventualment, erba sijat u 17 minuta wara li l ajroplan rifesartna, il-ħtif intemmek kif iż żewġ Libjani ċedew fidejn il-forzi armati ta' Malta. Bek l-operazzjoni ġewwa l-ajruport intemmet b'wiċċ il-ġid biżewġ persuni tres u l-qorti jumejn wara, nar il-milied.